Bibtija jinselmilkom kif qegħdin taraw jien ninsab bejn żewġ prodotti tal-għodda. Tajjeb u kif tafu ilu ftit ta' żmien kellna kaxxa tal-għodda, issa ġiet daqsxejn differenti, tajjeb minn ġewwa għalhekk se nerġa' nagħmel dan ir-recording, però wkoll issa żidna welding set iva dawk id-dilettanti li forsi għandhom bżonn welding set żgħir mhuwiex kbir kif tistgħu taraw, tajjeb, intukom kollox miegħu se nispjegalkom kollox, tajjeb, ansej nibdew mill-welding set, mela la qegħdin nitkellmu fuq il-welding set. Mela, ħafna nies għandhom garaxx, ħafna nies iħobbu l-għodda, ħafna nies dilettanti, tajjeb jgħidlek jiena nħobb noqgħod naqgħod fil-garaxx inqatta' ftit ħin u kemm il-darba jiġi jkollok bżonn welding set, imma ma tkunx idu kbir, industrijali jew nkella xi professional wieħed ta' veru kbir professional. Għandna welding set ta' veru, żgħir, ara portable, isu bagalja, tajjeb. Hawnhekk għandek ukoll biex tirregola il-voltaġġ tiegħu, tajjeb, għandek il-leads ovvjament biex inti tqabbad tajjeb il-ħadid. Għandek ukoll it-tnalja biex inti tertjaħ, tajjeb, għandek wire brush. U ntuk ukoll il-maskla, intom kif tafu bil-forsi t-tiweldja bil-maskla x'inkella ikollok uġieħ kbir fajnejk tajjeb. Issa. Dan il-welding set jinbih 299 euro. Isimgħu ftit. Però peress illi anka tal-welding set ġie minn kumpanija illi għalqet il-bibin tagħha u kellha stock u aħna xtrajna dak l-stock, se nbijawlkom biss, isimgħuni ta' jekk nifrankalkom 50 euro tajjeb minn 299, tajjeb hu. Imma jekk nifrankalkom 100, mhux aħjar, tajba Peter di, frankajt inna 100 euro żgur li aħjar. U jekk nifrankalkom 150 euro, x'inhu 150 euro? U jekk nifrankalkom 200 euro, tibdew titqu tajdu da x'inhu jgħid ħabat rasu Peter illum, daqshekk se nifrankalkom. Għax minn 299 euro ħateħduh biss bibtijaj 99 euro biss. Anzi, ħankun eżatt, frankajtilkom 200 euro u 90 ċentesmu. Daqshekk frankajtilkom 200 euro u 90 ċentesmu. Dan il-welding set jiswa. U jekk hemm l-irġiel mhux ovvja qed iċċemplu għal welding set bħal da 99 euro u mhux ovvja. Frankajtilkom, qed nerġa' nagħmilha ċara, mhux 100 euro frankajtilkom, għas-suppost jiswa 299 euros and 90 euro cents. Daqshekk jiswa, suppost, ħanajda bil-Malti wkoll. Suppost jiswa da 299 euro u 90 ċentesmu tal-euro. Jiena hawnhekk qed inbijaw 99 euro biss. Mela kien naqsu l-prezz oriġinali tiegħu għal prezz li hawn fuq l-iskrin għaw isfel jiġu 200 euro u 90 ċentesmu tal-euro. Daqshekk jiġu bibtijaj. U żgur qed iċċemplu hekk nieħdu pjaċir ċemplu għal prezzijiet tajbin fantastiċi. Issa, ejja naraw daqsxejn il-kaxxa tal-għodda. Mela, tiġi f'bagalja, tajjeb, jinsemmi d-dar-bagalja, tiġi bir-roti l-bagalja, arawa. Tinqafel ukoll, mela, tenneħħi din, dan huwa il-protection tagħha, tajjeb, u waraw daqsxejn. Se nsibu. Xi ġmiel, xi ġmiel. Mela, għandkom spanner, isimgħuni sew. Spanner, imma n-naħa l-oħra bir-reċit u għandkom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Isin differenti, qegħdin taraw kollha bir-reċit, araw daqsxejn. Qegħdin taraw kollha bir-reċit, u mbagħad għandkom plier, long nose, għandkom spanner, side cutter, għandkom tnalja kbira, tajjeb, araw daqsxejn. X'iktar. Għandkom ukoll sockets, importanti sockets, ara xaw ta' sockets ta' 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30. 30 socket isin differenti. Umbat għandek tnej kbar, 1, 2, għandek oħra iżar bl-swivel magħha,
Tajjeb, għandek l-adapters biex forsi għandek xi wieħed fil-fond kun tista' tilħqu, għandek il-handles wieħed kbir u wieħed żgħir, għandek wieħed manwali u għandek wieħed molla x'jekk ikollok xi wieħed daqsxejn tistax tilħqu post antipatiku, għandek il-molla wkoll. Tajjeb, dik se ntuwilkom ukoll. Oħra, x'iktar. Xi ġmiel, xi ġmiel. Araw daqsxejn ħbib tiegħi x'qed nofrulkom. Issa hawnhekk għandkom turnaviti żgħar ħafna. Araw daqsxejn ikolkom bżonnhom ukoll magħluqin ġo kaxxa. Għandkom Allen keys, għandkom handle ta' turnavit illi huwa bir-reċit ukoll. Tajjeb, għandkom di measure biex taraw ukoll tkun tistgħu tkejlu riga żgħira. Qegħdin taraw? Issa, għandek ukoll tester, turnavit ċatt, tnejn, wieħed stilla, mbagħad għandek da set sħiħ mill-kbir sa żgħir, stilla, għandek wieħed, tnejn, tlieta, erba', ħamsa, sitta, seba', tmien, 9, 10, 11 il-set. Tajjeb, mbagħad għandek setta tlieta oħra, araw xi ġmiel. Jonqos ta' ibqgħu hemm, araw x'għandna. Araw x'għandna. Issa u hekk x'għandna. Wire stripper, glue gun, intukom glue gun, imqas, xafra, tnejn kollha mbagħad issibu tixtruhom. Martell, invell, żewġ clippers, għandkom kaxxa kollha msiemer, pins, viti, kavilli, eccetera. Għandek ukoll rutella. Mela daw kollha ħbib tiegħi ikunu qegħdin f'din il-kaxxa. Tafu kemm suppost inbih din? L-istess, 299 euro u 90 ċentesmu tal-euro. Hekk prezza. Tafu kemm se nbijawilkom ħbib tiegħi? 99 euro biss ukoll. Tajnilkom 290 ċentesmu ħbib tiegħi. Araw daqsxejn. Araw xi ġmiel, daw kollha għandkom waħda, tnejn, tlieta, skemaw, ħanolli hawn koll oħra, erba'. Araw xi ġmiel, da kollu jidħol hemm ġew. 4 trejs tal-għodda, 99 euro biss ħbib tiegħi jaqqas jitwemnu. L-istess, xtrajnih mill-istess kumpanija, għalqet il-bibin tagħha bħalissa din. F'din riċessjoni li hawn globali, mondjali, ħbib tiegħi xtrajna l-istokk kollu tagħha. Mhux kollu parti minnu, għax kellha stokk enormi. U qed inbijawhom lilkom bi prezzijiet tajbin. Flok ħallejnihom l-istess prezz. 299, joffok li konna nifrankawlkom 50 euro suq. Le, Easylife ma taħdimx hekk. La xtrajnihom aħna prestajjeb inbijawhom lilkom prestajjeb ukoll ħbib tiegħi. 99 euro biss, kaxxa tal-għodda għandek kollox. Għamluhom wieħed ta' taraw. Għandek set reċits, m'għandekx 35 euro. Set turnaviti, bir-reċit magħhom, m'għandekx 20 euro oħra. Araw daqsxejn, l-affarijiet kollha, l-glue gun u l-affarijiet u din kollha. Għandek 30 euro oħra, diġà 80 euro. Jonsok żewġ trejs oħra ħbib tiegħi. Tifrankaw il-flus, kbar għandek il-bagalja. Għandek il-bagalja tiġi hand luggage ukoll. La jibda s-safar, għaliex le. Qegħdin taraw ħbib tiegħi sentukom daw l-affarijiet kollha l-99 euro biss. Suppost inbih 299 euro u 90 ċentesmu tal-euro. Ara kemm tifrankaw flus, ngħidilkom kemm tifrankaw 200 euro u 90 ċentesmu tal-euro. Għax minn 299.90 euro cents ħatixtruha biss 99 euros. Ngħiduha bil-Malti wkoll. Minn 299 euro u 90 ċentesmu tal-euro ħatiħduha biss din il-kaxxa 99 euro biss. Allura ħatifrankaw 200 euro u 90 ċentesmu tal-euro. Bleżat qed ngħidilkom kemm ħatifrankaw. Dawk l-irġiel kollha, dawk in-nisa kollha li jafu għandhom l-irġiel tagħhom dilettanti tal-għodda, jitulhom rigal, xem misbaħ, taf li għandek missirek dilettant kbir tal-għodda joqgħod jilab fil-garaxx u jagħmel lemm u law. Ekku, ħbib tiegħi, ċemplu 21342844 ħataraw. Issa mbagħad għandna jekk tridu wkoll daw tistgħu iddentluhom ma' ħajt, araw, għax għandkom it-toqob tal-grampuni,
tistgħu iddentluhom ma' ħajt ukoll. Ġifieri inti fil-garaxx se jkollok hekk ara. Se jkollok hekk imwaħla mal-garaxx, mal-ħajt. Qegħdin taraw xi ġmiel kollha fejn xulxin. Araw xi ġmiel ta' jkollok waħda, tnejn, tlieta, kollox imwaħħal fejn xulxin, araw xi ġmiel. Erba'. Apposta, kollha għandhom it-toqob tal-grampuni. Qegħdin taraw ma tantx jidhru iswed fuq iswed. Imma nassigurakom li hawn qegħdin. Tajjeb mela. Araw daqsxejn di tidħol hemm ġew, u mbagħad tidħol di, u mbagħad tidħol di, u mbagħad ovvjament tidħol di hawn fuq. Hekk. U tingħalaq il-kaxxa tal-għodda. Hekk. U tingħalaq il-kaxxa tal-għodda. Qegħdin taraw bibtiegħi. Offerta grandjuża, fantastika, araw xi ġimiel. Araw xi ġimiel. Araw xi ġimiel. U mbagħad għandek il-handle jola, għalhekk għattilkom din tistgħu tieħduha hand luggage. Araw. Xi ġimiel. X'qed tridu iktar bibtiegħi? 99 euro biss. Għattilkom stock illi falla kumpanija li għalqet il-bibin tagħha bħalissa xrajna ftit mill-istok tagħha aħna. U tinbijawh lilkom bi prezz tajjeb. U intom tafu tagħmlu l-karkoli bibtiegħi baqalkom l-aħħar biż-żewġ minuti tċemplu. Dawk huma l-aħħar żewġ minuti u f'dawk iż-żewġ minuti se ndur fuq il-Weldingset jiena illi għandna likom illum. Weldingset illi suppost jinbih 299 euro u 90 ċenteżmu tal-euro. Tajjeb, 300 amp huwa il-max il-kurrent massimu tiegħu 300 amp. Qegħdin taraw kemm suppost jinbih, aħna tinbjawlkom biss dan 99 euro. L-istess tifrankaw 290 ċenteżmu tal-euro. Qegħdin tifrankaw 200 euro u 90 ċenteżmu ta' qed tifrankaw, mhux ħadħallsu daqshekk. Inkredibbli. Imma vera, meta jkun hemm kumpanija għandna kuntatti ma barra minn Malta li fejn jkun hemm kumpanija li talqet il-bibin tagħha għal xi raġuni, forsi daw irtiraw. Forsi jkun hemm kumpaniji li jkollhom overstock u issa mhux qed ibijaw ħabba din is-sitwazzjoni li qegħdin fiha. Forsi jkun hemm kumpaniji li sfaxxaw. Jkun hemm xi ġlied intern, disgwit intern li kumpanija tagħlaq, tiġri wkoll. Jkun hemm kumpaniji li jagħmlu ordni kbira, iħallsu d-depositu u mbagħad ma jonarawx dik l-ordni. U allura jiġi overstock. Dak nixtruh aħna u nixtruh bi prezz tajjeb u nbijawh lilkom bi prezz tajjeb btiegħi. Inkredibbli imma veru. Mela ċemplu n-nas ta' stess. Għall-Lawċin morru għand il-ħabib tagħna Qabela illi issa jinsab fej il-parking iż-żgħir ir-Raba' Tgħawdex u hemmhekk ukoll tieħdu l-istess offerti għax anki Lawċin dilettanti kbar tal-għodda, naf ħafna Lawċin. Tajjeb mela ċemplu n-nas ta' stess, baqalkom l-aħħar minuta. Intom morru għand Qabela. Issa għandu ħanut kbir, ħanut sabiħ, kulħadd jaffejnu, morru hemmhekk u hemm ir-rokna tal-Easylife u tibbukjaw l-affarijiet hemmhekk u tixtruhom minn hemmhekk. Il-Maltin ċemplu n-nas ta' stess 2134-2844 213422844. Żewġ prodotti fantastiċi għall-irġiel. Imma kollox irid ikollna u jekk hemm xi nisa illi jafu raġel tagħhom dilettant kbir tal-għodda, ċempel 2134-2844. Żgur se jieħu pleċir bihom għaliex żewġ biċċiet għodda fantastiċi, inkredibbli bibtiegħi. Mela ċemplu n-nas ta' stess 2134-2844. Għaddinna l-ħin, ibqgħu segwuna, Easylife se nibqgħu nġibulkom prodotti bi prezzijiet fantastiċi fejn jitlu dawn l-affarijiet. Kollox bi prezz ma jitwemminx. Discounts fenomenali. Pereżempju fuq dal-Weldingset qed tifrankaw 200 euro u 90 ċenteżmu. Fuq dil-kaxxa tal-għodda qed tifrankaw 200 euro u 90 ċenteżmu bibtiegħi. Tajjeb, araw daqsxejn kemm tifrankaw flus ta' 200 u 200 400. Insemmilkom. Ciao, grazzi.